Il-ħadd wara nofsinhar il-Prim Ministru Roberta Bela akkumpanjat mill-Ministru responsabbli mill-Isport Clifton Grima żaru l-aħħar xogħlijiet fil-korsa ta' żwiemel fil-Marsa sabiex fil-jiem li ġejjin din terġa' tinfetaħ għal kampjonat tat-tiġrijiet ta' żwiemel. Tali proġett li sar skont kif imwiegħed fil-programm ta' ħidma tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura sportiva f'pajjiżna. Matul iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru nnota kif fil-korsa ta' żwiemel fil-Marsa nħolqu faċilitajiet ta' livell internazzjonali għat-tiġrijiet ta' żwiemel u t-taħriġ tagħhom fost l-oħra. Huwa saħaq li kull ma jmur qed isiru iżjed investimenti foqsma differenti fosthom fl-edukazzjoni u s-soċjal li wkoll huwa xhieda tas-saħħa ekonomika ta' pajjiżna. Waqt iż-żjara ġie spjegat ukoll kif matul l-aħħar snin din il-korsa sarula diversi interventi varji u l-isportivi dejjem xtaqu li jkollhom korsa ġdida ta' kwalità u li tista' toffri aktar avvenimenti, professjonalità u kwalità b'serħan il-moħħ xieraq waqt li s-saħħa ta' żwiemel tibqa' tiġi mħarsa. Il-korsa li ġiet iddiżinjata mill-perit Malti Edwin Mintoff taħt il-gwida tal Sandstorm għandha tul ta' kilometru u dawl ġdid li joffri alternattiva aktar veloċi waqt it-tiġrijiet ta' żwiemel, speċjalment fid-dlam. Il-Prim Ministru Roberta Bela temm jirringrazzja lil kull min kien involut fil-proġett u awgura l-kampjonat tat-tiġrijiet ta' żwiemel mill-isbaħ.